Nistaw narġaw namlu għagġa għax ħazbal. Il-leġiju ma ġabuħx ħabba fija, ta' ġabuħ ħabba l-orkestra għax ma jafux fej waslu, eżatt. Mela, jina ma tantx ninqala biex nitkellem, allura qabbatt il-mara biex tibat li messaġġ malaj, ħa naqraħolkom għax vera ma ninqalax. Mela. Ġew ituk xituk għajt grazzi u ħudu basta bxejn. Tinsix tippunta subbajk lejja ħalli jġibuni nidher fuq it-television. Issa jien daqs kemm għamilt make-up ħanarfek. By the way, minn hawn isfel tidher mhux ħażin ta' bil-flok li xtrajtlek minn Temu. Lill-Majistra Ġobra, Maestro kemm il-darba ngħidilha, Maestro Ġobra u mhux Majistra. Majistra dak li użajdeħ biex iwellet it-tfal. Maestro jużajdeħ biex ikompli jgerfex id-dawl imgerfxin li għawa warajja. Ejwa, il-Maestro Ġobra toqgħodx titħaqlu taħt konfidenza fuq li għamil il-ġimgħa l-oħra. Hija stidinni id-dar tiegħu biex nisma' recording u ridet tiġi miegħi. Fetħilna l-bieb, qabel tħanna għalilna neħu naqazzarbun, please. Għat naraħ, wiċċajja xaħat ta' ġara, għat limna l-ġejta. Għat li rajtu Brown għandu bouncing castle id-dar. Mela, l-għanet nishtiq nirringrazzja l-daw kolla li doqqu d-diski tijaj, ġifiri pratikament kważi l-ħadd. Ħlif xiftit li għadmu fuq stazzjonijiet privati. Qabel naddi għall-aħħar song hija nixtieq nagħmel xi ħaġa. Ġew, ħu paċenzja bija, ħudilna ritratt għax dieta darba tkun. Ġib il-folla tidher. Is-sintom ħudilna paċenzja. Ta' parsi qed tieħdu pjaċir ma tri kulħadd jolli deħ il fuq. Wieħed, ngħid tlieta! All right. Ieħor wieħed ngħid tlieta! Wieħed dinnaħa wieħed ngħid tlieta! L-orkestra trid tinżlu hemm isfel. Ta' min jgħid illi qed insemmi l-orkestra tkellimt naqa' magħhom hemm wara u ħadd pjaċir li sirt naf illi 3/4 minnhom jekk mhux kollha jħobbu d-diski tiegħi u jdoqquhom fil-karozzi tagħhom. Naħax Doq, essa. Mela qabel talaq lilhom din l-aħħar song. Il-lejla tajf il-kulħadd, thank you.